L-isħarriġ fuq ħadding li sar minn Sparda li huwa programm tal-Kunsill tal-Ewropa bilan li nies minn pajjiżi differenti jaraw il-vantaġġi bl-influss ta' immigranti fil-belt tagħhom. Is-Sindku Ian Borch jispjega li x'ħadding li qed jieħu sehem f'dan il-programm minkejja li dan ir-raħal huwa wieħed mill-inqas irħula f'pajjiżna li jpati mill-problema tal-immigrazzjoni. Fil-ġimgħat u xhur li ġejjin jagħmel kampanja ta' informazzjoni u ta' tħarriġ fost il-popolazzjoni ta' ħaddingli sabiex b'dan il-mod il-komunità Dinglija tkun aktar tolleranti lejn id-diversità fis-sens wiesa tagħha. Sarriġ mill-Awtorità tat-Turiżmu Maltija juri li 33% tat-turisti li jżuru lil pajjiżna imorru jżuru lil ħaddingli, jiġifieri 400,000 persuna ta' kull sena. Apparti fuq ħaddingli l-istħarriġ ta' Sparda sar fi bliet f'7 pajjiżi differenti fil-Mediterran. Milli bliet kollha ir-residenti ta' ħaddingli għandhom lanqas perspettiva negattiva fuq l-immigranti. Fuq ir-riżultati tal-istħarriġ ta' Sparda jitkellem Francisco Empis li jaħdem fuq dan il-programm. The main findings were in fact a very positive outlook of the majority of Dingley residents towards people of diverse origins, towards migrants. Il-kellim laburista Evarist Bartolo għalli soċjetà demokratika trid tkun miftuħa, tiċċelebra d-diversità u tintegra lil kulħadd fih dana. Bartolo qal li l-immigranti Maltin fil-passat ma kinux rispettati u bekk għandna nirrispettaw l-immigranti f'pajjiżna. Bħala parti mill-istess programm, il-Kunsill ta' Ħaddingli qed jorganizza seminar għal ġurnalisti f'Novembru li ġej, kif ukoll diversi attivitajiet għal kull età f'Diċembru.